Id-diskussjoni taħt it-tindaf bil-krikara kienet attività oħra indirizzata mill-Prim-Ministru Lorenz Gonzi fl-ħarsijat li fiha l-darb'oħra ma semma xejn dwar il-Ministru Austin Gatto l-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Minflok Lorenz Gonzi għażel li jissokta bl-attakki tiegħu fuq il-Partit Laburista u jiftaħar blażlit tajba u mhux fil-ħela li fi kliemu ħall-gvern immexxi minnu. L-għażlit tagħna kienu għażlit tajbin, ma m'inhiex għażlit fil-ħela, ma m'inhiex għażlit illi bżajna nagħmluhom, għamilna għażlit kuraġġużi. Minkejja li falla fil-miri ta' d-dejn u d-deficit li boġġa huwa stess, il-Prim-Ministru sokta bid-diskors tiegħu dwar kemm il-finanzi tal-pajjiż huma fis-sur. Immaġinaw ħbib tiegħi x'kien jiġrilna kieku l-finanzi tagħna sarulna suf. Pajjiżi oħrajn sarulhom suf. Sija dwar li qal id-dettalji dwar kif se jitqasmu t-tablets u x'kontenut se jkun fihom se jitħabbar wara l-elezzjoni, Lorenz Gonzi qal lill-partitarji preżenti lill-Partit Nazzjonalista se jkun qed jagħti tablet lil kulħadd. Il-partitarja għallom ukoll il-Partit Nazzjonalista se jerbaħ l-elezzjoni ġenerali għaliex hu l-aħjar għażla biex imexxi l-pajjiż fil-ħames snin li ġejjin. Li fid-9 ta' Marzu issir l-għażla, l-għażla tajba ta' Partit Nazzjonalista li jgverna għall-ħames snin li ġejjin. Grazzi u l-lejli tajjeb il-kulħadd. Grazzi ħafna, Prim-Ministru, grazzi ukoll.